Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg il-ġimgħa wara nofsinhar laqa fl-uffiċċju tiegħu lill-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista Peter Rajus. Tul din il-laqgħa tkellmu dwar il-ħidma fil-Parlament Ewropew u r-riżultati konkreti li l-Partit Nazzjonalista qed jikseb barra minn xtutna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu jibqa' iffukat fuq kif il-politika Ewropea tista' tissarraf f'opportunitajiet reali għal poplu. Alex Borg sostna li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' jkun viċin il-komunitajiet kollha, speċjalment dawk li għandhom x'jaqsmu mal-isfidi tal-ħajja ta' kuljum. Tul il-laqa Peter Rajus ta' rendi konta l-ewwel sena tiegħu bħala membru tal-Parlament Ewropew fejn elenka dwar il-prijoritajiet ta' xogħlu. Fost il-prijoritajiet Rajus dejjem jaħdem fl-interess tal-ħaddiema u n-negozji żgħar, it-titjib ta' konnettività bejn Malta u Għawdex, kif ukoll dwar kif ser ikollna suq intern Ewropew aktar effettiva għal Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sqar kif il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fl-Ewropa għandha potenzjal qawwi sabiex inkomplu nikkontribwixxu għall-missjoni tal-partit tagħna li nkunu gvern alternattiv.